Dawn huma filmati mxandra minn Net Television dwar zjara li l-Prem-ministru Lorenz Gonzi għamel it-tnejn fil fl star Mater Day u li għalija One News ma kienx mistieden. Fost oħrajn, Lorenz Gonzi sar id-Dipartiment tal-Emerġenza. Minnaħal l oħra, dawn mal mal filmati tal-Dipartiment tal-Emerġenza il waslu ant One News fl-axħar Il-kuntras jitkelle wahdu. Il-filmati mxandra mit-televizjoni nazjonalista kienu maħsuba biex xibbatu fi d-djar ta' messaċ li fl-istar materdej kollox meċi war tużare. Il-filmati ta' net-televizjoni kif għamelu kol il-Prem-ministru n da' jinjoraw ir realtà li għafna pazjenti u rabataħħom fl fl-isptar partikolarment fl-emerġenza. Taqsima l-iskont l-istazzjon nazjonalista kienet wahda mit taqsim mit li Lorenz Gonzi. Fil-filma Tim minn Net Television, il-Prim Ministru jider biss jitkellem ma' numru ristret ta' ħaddiema. Imkien iżda maderu pazienti pazjenti la jistennew fuq stretchers u lanqas jistennew biex jarom tabib. Fil-fatt news huwa li fl-istess ħin li Ministru kien qed jagħmel żjara tiegħu, fid-Dipartiment tal-Emerġenza kien hemm pazjenti jistennew fil-kurituri sakemm tinstabilhom sodda. Dan kollu da kien njurata tal-kollox fil żjara tal-Prim Ministru li għal Partit Nazzjonalista ma ħassx li kellu jistieden lil dan l-istazzjon.